Il-battalja bejn il-fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista komplet bit-twaħħil tal-posters mal-każini tal-Partit Nazzjonalista fis-satra tal-lejl. Iż-żewġ tilieli ilu dawk ta' kontra Delia waħħlu posters biex il-Kap jitlaq għaliex skont huma l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn kap li ma jħammarx wiċċ il-partitarji. Tul il-lejl li għadda irritaljaw dawk li appoġġjaw lil-Kap u li jemmnu li għandu jingħata ċans jaħdem sal-elezzjoni ġenerali. Bl-emblema tal-mument, il-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista ta' nhar taħt twaħħlu posters li jfakkru kif l-ewwel żewġ telfiet enormi għall-Partit Nazzjonalista ġabuhom l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-eks Kap Simon Busuttil. Taħt Gonzi kitbu -36K, 36,000 u taħt Simon Busuttil -40K, 40,000. Dan kien fl-elezzjoni ġenerali tal-2013 u l-2017. Telfiet li ġew wara telfiet kbar ukoll fil-Parlament Ewropew li warahom la Gonzi u inqas Simon Busuttil ma rriżenjaw. Il-messaġġ taħt dawn il-posters kien ħallu lil Adrian Delia jaħdem. Il-posters twaħħlu mal-maġġoranza tal-każini tal-Partit Nazzjonalista. Bekk, fil-waqt li qed tikber il-pressjoni fuq Adrian Delia, anke għaliex daqs se jkollu jerġa' jaffaċċja l-għajta tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista biex iwarrab, il-partitarji ta' Delia indikaw li mhux se jibqgħu jaqilgħu biss u jekk hemm bżonn jirreaġixxu. Sinjal ċar li Delia jaf mhux se jċedi kif ġiepu laħaq. Sinjal simili jintbagħat biż-żgħażagħ tal-Partit, fejn wara li l-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista għamlu rapport kritiku ħafna ta' Adrian Delia, Team Start PN ħareġ jappoġġja lil-Kap u għamel rapport botti ċari indirizzat lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.